Xena taqsim il-qalb. Dak li kellu jkun l-iktar jum ta' ferħa l-familja Barbara spiċċa l-iktar jum ta' niket. Kienu ftit qabel is-6:30 tal-filgħaxija tal-Ħadd propju l-għada tal-anniversarju tal-koppja Ivan u Roseanne. Meta neżli minn ajruplan fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta deru l-omm flimkien ma' bintom adottiva wara vjaġġ mill-Indja. Madankollu, sfortunatament, Ivan ma kellux ix-xorti li jibda dan il-kapitlu ġdid mal-kumplament tal-familja. Ivan u Roseanne telgħu l-Indja bil-pjan li jinżlu lura Malta flimkien ma' bintom li kienu ilhom ix-xhur jekk mhux is-snin bi proġetturi sakemm fl-aħħar kellhom iċ-ċans li jitilgħu għaliha. Iżda sfortunatament fl-Indja huma rriżultaw pożittivi għal COVID-19 bil-kundizzjoni ta' saħħet ir-raġel tibda tmur għall-agħar jum wara l-ieħor. Il-ħsieb kien li Ivan jinġib Malta l-kura l-ġimgħa li għadda permezz ta' Air Ambulance, dan wara li hu għadda diversi jiem rikoverat fi sptar qrib il-kapitali. Iżda meta propju kien abbord l-Air Ambulance u tilef il-ġlieda għal ħajtu meta l-ajruplan kien għadu lanqas qata mill-art. Il-katafru ta' Ivan ġie kremat fl-Indja stess, bil-fdalijiet jitwasslu Malta wkoll flimkien mal-kumplament tal-familja il-Ħadd filgħaxija. S'issa għadu mhux magħruf jekk Ivan u martu kinux infettati bil-varjant Indjan.